Il-ġimgħa ta' Santa Marija tara ħafna aktar negozju u turiżmu f'Għawdex. Fil-fatt il-fuq minn 70,000 passiġġier qasmu minn Malta din is-sena, iżda din ma kienitx eċċezzjoni. Iżda d-direttur maniġerjali tal-Imġar Hotel stqar li din id-darba ħass differenza mhux biss fix-xhur sajfin. Di s-sena xin tqabbela ma' snin ta' qabel hija sena rekord, qed tifhem u kull xahar huwa rekord, mhix is-sajf biss. Bdejna minn Jannar bl-occupancy dejjem 10-15% iżjed fil-shoulder months. One News żar żewġ farmhouses f'Għawdex fid-dawl li dawn jattiraw proporzjon qawwi tat-turisti lejhom. Imma aħna rridu nġibu iktar aġenti li jkunu exclusive, li jkollna turizmu iktar distinct tal-Għawdex. Is-sena oħra żidna fuq snin ta' qabel, dis-sena rġejna żidna. Ħafna mill-klijenti qegħdin diġà jinkwarjaw għas-sena d-dieħla li huwa sinjal tajjeb immens. It-tama li l-istaġjonalità ma tibqax taffettwa lil Għawdex b'mod drastiku qed tħeġġeġ lil sidien ta' ristoranti imorru għal kunċetti innovattivi. Żorna lil Alex Cicluna li qed jopera ristorant li jservi pancakes u ikel bħelu mhux tas-soltu. Il-problema prinċipali tagħna jien naħseb li huma seasonality tal-prodotti li għandna. Din is-sena għal grazzja tal-Alla il-biċċa mill-problema ġiet indirizzata u ġiet indirizzata b'tali mod li nħolqu attivitajiet matul ix-xitwa tal-inqas darba fix-xahar biex dak il-weekend ikun hawn attività biżżejjed biex iżżommna tal-inqas għaddejjin ma nitilfux flus. Żorna ġewġ stabbilimenti tax-xiri ewlenin f'Għawdex. Minn barra l-istaġjonalità hemm sfidi oħra li dwarhom qed issir diskussjoni. Il-parking hija xi ħaġa kruċjali għal retail environment fir-Rabat. Nemmen li saru passi tajbin, jistgħu jiġru affarijiet oħra li qegħdin f'diskussjoni wkoll mal-Ministru. Din is-sena kien hemm inizjattivi tajbin ħafna anke s-sena li għaddiet, speċjalment il-weekends ta' reduced prices għal Maltin li huma punt tajjeb ħafna għall-ekonomija Awċija in general. Tkellimna ma' sit ta' stabbilimenti ieħor dwar il-fatt li jażel li jinvesti f'Għawdex. Ħadna riskju, biss ma jiddispjaċiniex. Fil-fatt ħanerġgħu nkabru issa għax ħanagħmlu is-solar ta' fuq ħanapplikaw biex nagħmlu butik hotel ukoll. Għax ġifieri morna tajjeb u nemmnu f'Għawdex. U nemmnu li Għawdex ħajjikber.